F'diskors waqt Business Breakfast bħala parti mill-Kungress tal-Partit Laburista bit-tema Malta aqwa ikteb il-kapitlu li jmiss, il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-politika tas-sussidji qed tagħti stabilità lil pajjiż fi żmien ta' inċertezza internazzjonali. Qal li waqt li pajjiżi oħra bħar-Renju Unit qed iħabbtu wiċċhom mad-diffikultajiet u żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija, Malta tibqa' żomm il-prezzijiet stabbli u tipproteġi lil familji u negozji. Dr. Abela sostna li din il-politika hija sostnuta minn finanzi pubbliċi b'saħħithom u ekonomija li tkompli tikber u li jippermettu li l-gvern jassorbi xokkijiet minn barra. Semma wkoll li l-ekonomija Maltija tespandi f'diversi setturi fosthom il-marittimu, l-avjazzjoni, l-lob digitali, il-medtech u s-servizzi finanzjarji u rikonoxxa r-rwol tan-negozju l-intraprendituri Maltin u għawċin. Semma wkoll il-liġi Intrapriża 16 li fi kliemu qed tagħti opportunitajiet ġodda li żgħażagħ biex jitlu fid-dinja tan-negozju. Fid-diskors tiegħu fil-Kungress, il-Prim Ministru qal li l-politika ekonomika tal-Gvern hija waħda progressiva li tiffoka fuq il-benesseri tan-nies u mhux fuq awsterità. Enfasizzaw wkoll il-bżonn ta' aktar produttività u bilanċ aħjar bejn ix-xogħol u l-ħajja privata, filwaqt li qal li l-Gvern se jkompli jikkonsulta mal-imsieħba soċjali, partikolarment miżuri marbuta max-xogħol. Fil-kuntest tal-Viżjoni Malta 2050, Dr. Abela identifika bħala prioritajiet sistema tas-saħħa aktar b'saħħitha, edukazzjoni aħjar u aktar dħul disponibbli għall-familji flimkien ma' kwalità ta' ħajja ogħla u kuntentizza. Tem jgħid li minkejja l-isfidi globali, Malta għandha tibqa' timxi l qudiem b'ottimiżmu u prudenza biex tibni ekonomija reżiljenti u sostenibbli. Il-Business Breakfast organizzat bħala parti mill-Kungress tal-Partit Laburista kien indirizzat ukoll miż-żewġ deputati mexxejja tal-Partit Laburista Ian Borch u Alexa Ġussaliba.